Aiden Granville li llum għandu 16-il sena ma jinsiex meta 8 snin ilu ħabta u sabta il-ġenituri telqu lejn l-Ingilterra. Filli għandi l-missieri ħdejja u mbagħad ommi u missieri marru l-Ingilterra, jien spiċċajt ma' nanti, komplejt l-iskola, speċi ħajja normali Malta, ma mingħajr il-ġenituri tiegħi, allura ma konx naf x'qed jiġri. Għax jiftakar it-tbatija irid jgħin minn għaddej minn żmien diffiċli bi ktieb li kiteb u ddisinja hu stess biex jgħin lil-Puttinu li għenu lill-missieru meta marat bil-kanċer. Sibt biha jisni waqt li qed nikteb u qed l-ommi kieku li ħamorru għall-Puttinu kienet idea sabiħa. Aiden, Stephanie, qalet lil TVM News li temozzjona ruħha kull meta tiftakar. Taqa' ġebla kbira fuqek. Jimladrek ir-raġel. Titħalli t-tifel hawn dik kbira. Ħareġ dal-ktieb kuntenta ħafna li ħajmur għall-Puttinu għax meta ħabatnilhom il-bib. Sibnihom ġifieri bidejhom miftuħin. Aiden jixtieq ħafna li ktieb jinbih ħalli jinġabar biżżejjed qlieħ għal minnu batut. Alla volja napprezza il-proset ta' kulħadd fuq Facebook u fil-medja soċjali. L-iktar ħaġa importanti hija li jinxtara l-ktieb għax jiena m'għandi xejn x'nigwadanja minn dan il-ktieb. Ħajgwadanjaw in-nies li vera għandhom bżonn. Il-ktieb se jkun offruta l-beħ f'żejt iż-żejtun u fuq il-paġna fuq Facebook It's Not a Drill.